Brillanti single. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. Fl-2024 is-self tal-kotba f'pajjiżna permezz tal-pjattaforma elettronika Libby App qabeż il-91,000 ktieb. Dan fisser żieda sinifikanti ta' aktar minn 30,000 ktieb minn fuq is-sena preċedenti. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici fil-Parlament fl-aħħar jiem fejn qal li fuq il-perjodu ta' 9 snin il-pjattaforma tal-Malta Libraries li toffri eluf ta' pubblikazzjonijiet elettroniċi u awdio għal konsum pubbliku esperjenzat tkabbir impressjonanti f'indikazzjoni li l-qari qed jiżdied kemm bħala tagħlim kif ukoll bħala passatemp. Il-Ministru qal li matul is-sena li għaddiet weħida biex anke jissaħħaħ l-Ħelsien Malti żdiedu diversi pubblikazzjonijiet b'kollaborazzjoni ma' awturi Maltin u l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu. Ir-rispons tal-pubbliku kien wieħed inkoraġġanti ħafna. Fil-fatt ġibt miegħi ftit ċifri illi s-self ta' kotba diġitali matul is-sena li għaddiet kien ta' 91,234, illi huwa kważi id-doppju fuq dak tas-sena ta' qabel. Sena ta' qabel kien ta' 58,575. Bonnici qal li fil-futur il-pjattaforma Libby App se tkompli tikber b'materjal interessanti b'varjetà ta' temi kemm ta' riċerka kif ukoll ta' rikreazzjoni. Dan waqt li l-entità governattiva Malta Libraries ukoll qed tilqa' suġġerimenti tan-nies dwar kif għandu jkompli jitjieb is-servizz li qed jingħata.